x'kien tikol importanti jew hemm affarijiet iktar importanti mill-ħin. U fil-verità llum fuq di xtaqt nitkellem ta' malajr, illi iktar milli fi x'kien tikol iktar li jgħod huwa x'tiekol u kemm tiekol. Mela ngħidu aħna l-mod tal-kelma ħanġib eżempju bażiku. Illi inti tqum filgħodu s-soltu u tieħu għal-mod tal-kelma jien naf xi bowl oats, tieħu xi ftit nuts u tlaqna għax-xogħol. Inti billi pereżempju dik l-istess bowl oats u dak il-ftit nuts ħadthom iktar tard, mhux vera ħad istogħol l-metabolizmu, jew mhux vera pereżempju mhux ħataħraq xi ħan fost l-affarijiet li nisimgħu, tajjeb, għax inti diment illi m'għandek xi kundizzjoni medika illi minħabba fiha bil-fors trid tiekol kull ftit sigħat. Sabu illi għal fat loss, tajjeb, funny li naf, iktar ma nagħmlu ħin bil-ġuħ, tajjeb, iktar ma nagħmlu sigħat konsekuttivi illi fihom maħniex niklu kaloriji jew nixorbu kaloriji, iktar pjuttost se jkun tajjeb anka għall-iskop tagħna illi nitilfu x-xaħam. Tajdu li ġifieri inti qed tgħid illi inqas ma niekol iktar aħjar, mhux qed ngħid hekk, jiena qed ngħid illi jekk tagħmlu sigħat konsekuttivi fejn fihom ma tantx tieklu, jew idealment kważi ma tieklu xejn għax ma tkunux qed tieħdu kaloriji, awtomatikament sabu illi ġisimkom jaħdem tal-imod illi ħajaħraq iktar xaħam għall-enerġija. Tajdu li ġifieri biex nonqos bil-fors irrid niekol 50 ħin, bil-fors irrid noqgħod ħafna ħin bil-ġuħ, le. Din hija waħda mit-tattiċi però illi huma dan l-aħħar approvati bil-kbir illi iva ħajjejnu fil-fat loss. Però ir-raġuni illi llum qed nagħmel dal-video mhijiex biex ngħidilkom biex tagħmlu dan li qed ninsejjaħ jiena intermittent fasting. Intermittent fasting ġifieri huwa kif qed nispjega illi nagħmlu sigħat twal ma niklux imbagħad l-ikel tagħna nikluh fi ftit sigħat. Però l-iskop ewlieni tal-video huwa biex infehmkom illi mhux il-ħin huwa li verament jgħod, però x'tiekol u kemm tiekol. Mela anke jekk jiena nagħmel sigħat twal ma tantx niekol, fil-bqija tal-ġurnata irrid nara li b'xi mod kilt dak l-ikel illi suppost kilt matul il-ġurnata. Mela jekk jiena suppost f'ġurnata niekol 2000 kalorija, flok mal-2000 kalorija qassamthom pereżempju kull 3 sigħat, qassamthom illi jiena għamilt numru ta' sigħat konsekuttivi ma nikolx u dawk l-2000 kalorija pereżempju mbagħad kilthom kollha fi żmien ta' 8 sigħat. Tajjeb, u din hija approvata anke b'ħafna studji li sabu illi le għal fat loss mhux il-ħin huwa in-number one thing, anzi il-ħin kważi bil-kemm jagħmel differenza jekk aħna nagħmlux progress jew le. Però fil-verità huwa x'tiekol u kemm tiekol. Mela jekk inti li qed tara dal-video filgħodu ma jkollokx ħabt tiekol, forsi tqum imdardra, tajjeb, l-ebda liġi ma qed tgħidlek tiekol bil-fors. Imma ħatiekol fix-xejn iva għandek il-ġuħ, fix-xejn inti iktar komda. Jekk inti persuna illi bħali tippreferi l-ikbar ikla tal-ġurnata toħodha lejn tard bil-lej, tajjeb, le m'intix ħatiħxin, alright? Mhijiex kwistjoni ta' fix-xejn tieklu l-ikel, imma xi jkun fih dak il-platt u kemm ikun fih dak il-platt. Jekk minn naħa l-oħra inti għandek xi kondizzjoni medika, forsi anke fuq parità tabib jgħidlek isma' tikolx tard, għax fil-każ tiegħek inti għandek hekk u hekk. Dik hija kwistjoni differenti, qed titkellem b'mod ġenerali dwar il-fat loss. U għal-fat loss ħanerġa' ngħid u ħanieqaf hawnhekk illi mhuwiex fiex ħin tiekol, illi tiekol kull 3 sigħat, jew kull satej, jew kull 4, jew tiekol kull 6. Però l-importanti huwa x'inti tiekol u kemm qed tiekol. U fuq dak il-qasam hemm professjonisti, naturalment fosthom in-nutritionist li jkunu reġistrati mal-gvern u anke dietitians illi jistgħu jgħidulna bl-eżatt anke aħna kemm għandna bżonn nieklu. Niltaqgħu m'għandhomux u l-weekend it-tajjeb.